Il-Prim Ministru ilu xhur sħaħ iserraħ ras in-nies li l-għoli tal-ħajja f'pajjiżna jinsab f'livell ferm inqas mill-bqija tal-Ewropa, iżda l-fatti juru kompletament l-oppost. Tant li issa anke kandidat tal-Partit Laburista stess giddeb din ir-retorika ta' Robert Abela. F'opinjoni pubblikata fit-Times il-kandidat tal-Labour Stephen Lul jindika b'mod ċar kristall kemm sploda l-prezz tal-ikel f'pajjiżna. Dan fil-waqt li jifqa' bużżieqa oħra ta' Robert Abela meta jgħid li l-pis tal-għoli tal-ħajja mhix kwistjoni li rridu nfarfruha biss fuq il-piżijiet internazzjonali, anzi jinsisti li hemm realtajiet li jsejħilhom Malta specific. Il-Prim Ministru sa din il-ġimgħa stess baqa' jiftaħar li l-Gvern offra stabilità quddiem ir-realtajiet internazzjonali. Bil-problemi li hemm bħalissa internazzjonali, ibqa' ċerta u żgura li dak il-prezzijiet kienu sibqgħu tilgħin il fuq minflok offrejna dik l-istabbilità. Iżda ħafna mhumiex jarawha din is-suppost stabbiltà. Fit-Times l-analiżi ta' Stephen Lul tindika li fiż-żona euro il-prezzijiet tal-ikel proċessat iżdiedu b'0.5% bejn Ġunju u Diċembru, meta f'Malta iż-żieda kienet ta' 2.4%. Hawn jingħataw eżempji prattiċi. Il-pasta fl-Italja żdiedet brata baxxa ta' 1.2%. F'Malta il-prezzijiet olew 3 darbit aktar. Fejn jidħol il-prezz tal-kafè fl-Italja r-rata tal-inflazzjoni żdiedet bi 2.2%, iżda f'Malta sa Diċembru il-prezzijiet olew bir-rata ta' 15.5%. L-inflazzjoni tinħassu wkoll fuq ikel friżat bħal ħaxix fejn f'Malta dan żdied għar-rata ta' 14.3% illi hija l-ogħla fl-Ewropa. Il-kandidat tal-Labour jagħti titlu lil din l-analiżi illi wassal fit-Times u jgħid illi dawn huma l-fatti dwar l-inflazzjoni tal-ikel.